Bernard Gregg giddeb lid-deputat nazzjonalista Mario Gallia u qal li milli qal Mario Gallia ma rriżultalu xejn. Dan b'referenza għad-dikjarazzjonijiet tad-deputat nazzjonalista li wara l-irtira minn kandidat nazzjonalista fl-ewwel jum tal-kampanja stqar li persuni qrib it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għamlulu ħajtun fern tant li saħansitra jruh bis-saħħa mentali tiegħu. Meta staqsejna lil Bernard Gregg dwar jekk indagax u ħa azzjoni dwar din id-dikjarazzjoni, Bernard Gregg ipprova jevita l-mistoqsija, iżda meta nduna li ma kellux għażla għajri wieġeb huwa spiċċa jgiddeb lil Mario Gallia. Ningrazzjakom ħafna Dwar Mario Gallia, Dr. Gregg. Dwar Mario Gallia jien ma jirriżulta li bl-ebda mod dak illi qed jgħid Mario Gallia. Din il-mistoqsija dwar Mario Gallia lil kap ħawditu sew, tant li Bernard Gregg spiċċa nesa lil ġurnalista tiegħu stess u kien ser jagħlaq il-konferenza stampa mingħajr ma jħallija tagħmillu mistoqsija. Jien ningrazzjakom ta' jnaqtu magħna. Skużani Fadal, skużani Marija m'għandunajx. Nsellimlek Dr. Gregg. Marja Franka minn it-television.